Jina ninsab kburi li il-grupp parlamentari kollu nazzjonalista fl-imkien miegħi votajna favur il-ħajja tat-tarbija fil-ġuf, favur il-ħajja tal-om. Kontra il-liġi tal-abort illi Robert Abela jibqa' jistina rasu li jrid idaħħal fil-pajjiż minkejja li m'għandux l-ewwel ħaġa mandat elettorali u t-tieni minkejja li għandu l-akkademiċi, minkejja li għandu l-infermiera, it-tobba, il-professjonisti u ħafna nies illi qegħdin jgħidulu tibqax tistina rasek iddaħħalx l-abort f'pajjiżna. U allura evidentement Robert Abela illi jibqa' dej b'din l-attitudni li jgħaddi romlu minn fuq kulħadd ma jagħti każ l-opinjoni ta' ħadd u għalhekk se jibqa' jsib qudiemu Partit Nazzjonalista, grupp parlamentari nazzjonalista maqut sabiex jibqa' jiddefendi id-dritt tal-ħajja tat-tarbija, id-dritt tal-ħajja tal-om sabiex jibqa' l-unika forza politika fil-pajjiż li jibqa' verament favur il-ħajja. Robert Abela jibqa' il-Prim Ministru li jrid idaħħal l-abort f'pajjiżna. U allura aħna nibqgħu naħdmu ħalli nibqgħu nippruvaw nikkonvinċu Robert Abela biex iwaqqaf din il-liġi li issa fadli l-aħħar stadju fil-Parlament fejn tgħaddi fil-Kumitat u aħna rridu li Robert Abela jbiddel din il-liġi u addirittura jirtira din il-liġi li huwa permezz tagħha li tdaħħal l-abort ta' trabi fil-ġuf mingħajr il-mandat tal-poplu.